Miex ġmielu x-xogħol fl-Skola Ġdida f'Wied, skola li mistennija titlesta sal-aħħar tas-sena u fiha tilqa' 400 student. Din l-iskola qiegħda tinbena proprju hawnhekk f'Wied kif il-lokalità hawnhekk kibret mhux ħażin fl-aħħar snin. Bdiet tieħu s-sura tagħha l-iskola primarja ġdida li qiegħda tinbena f'Wied b'investiment ta' aktar minn 4 miljun euro. L-iskola, proġett ieħor tal-Fondazzjoni għall-Iskejjel ta' għada, se jkollha 25 klassi u faċilitajiet edukattivi bħal ċentru għal ħarsien ta' tfal, kindergarten, multipurpose halls u sala kbira fuq il-bejt li tesa' 400 ruħ. Perit responsabbli mill-proġett, Andrew Farrugia, qal li fl-aħħar xhur issokta x-xogħol fuq il-bini ta' parkeġġ taħt l-art, spazju għal ċentru ta' distribuzzjoni tal-elettriku u l-pjan terren. Żied jgħid li fil-jiem li ġejjin mistenni jissaqqaf ukoll l-ewwel solar. Spjega li l-iskola qed tinbena bi standards favur l-ambjent bilan li l-konsum tal-enerġija ikun fil-minimu possibbli. Apparti milli mibnija kollha b'żewġ qoxriet, allura dejjem qed taqta' iktar minn barra, għandha l-insulation, ħajsa jkollha l-insulation kemm mal-ħitan kollha u anke mas-soqfa. Bħala twieqi se jkunu double glazed ukoll. Apparti minn hekk hawn ġibjun kbir. Ġibjun li se jiġbor fih ilma għat-tisqija tal-pjanti u l-landscaping u għas-servizzi sanitarji fl-iskola. Il-Perit Farrugia innota li s-sistema ta' ħitan doppji u kisja ta' eżolazzjoni huma f'konformità ma' regoli ġodda Ewropej, sistema li tista' sservi ta' eżempju għal skejjel jew binjiet oħra fil-ġejjieni. Barra minn hekk l-istruttura tal-iskola imaqsuma fit-tnejn biex tkun iktar reżistenti f'każ ta' teżżiżiet siżmiċi. Forsi l-ikbar sfida, spjega l-Perit, kienet fil-bidu biex jinstab blat tajjeb għal pedamenti. Fil-fatt dan wassal biex it-tħaffir kellu jinżel iżjed fil-font milli mistenni. Minkejja dan ix-xogħol li beda s-sena li għaddiet kompla għaddej biex il-proġett mistenni jitlesta sa tmiem is-sena. Din l-iskola se tikkumplementa skola oħra primarja f'Wied u se tilqa' għaż-żieda fil-popolazzjoni ta' din il-lokalità. Skola li tingħaqad ma' inizjattivi ta' bini ta' skejjel oħrajn li hemm pjanati, fosthom fil-Qawra, ir-Rabat Għawdex u l-Imsida.